Malta għamlet l-akbar qabża f'perjodu ta' xar snin fil-qalba tal-enerġija rinnovabbli kif stabbilit mill-miri tal-iżvilupp sostenibbli tal-ġnus Magħquda sal-2030. Dawn il-miri jistabbilixxu li l-pajjiżi għandhom itejbu l-aċċess għall-enerġija nadifa u affordabbli. Dan l-istudju li sar mir riċerkaturi Ewropej sabu li fil-perjodu bejn l-2010 u l-2021 pajjiżna li kien sew fl-aħħar post qabeż żewġ pajjiżi. Din l-akbar qabża li kellu pajjiżna fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea ġiet irreġistrata fost oħrajn minħabba li gvern Laburista waqqaf il-power station li taħdem bil-heavy fuel oil l-aktar żejt li jniġġes għal gass. Minn dan l-istudju ħareġ ukoll li l-Iżvezja, id-Danimarka, l-Estonja u l-Awstrija huma l-aktar pajjiżi li nsabu qrib li jilħqu dawn il-miri sal-2030. Dan l-istudju jingħaqad ma' dak tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, fejn ħareġ li pajjiżna kellu l-akbar żieda mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea fl-użu ta' enerġija rinnovabbli biex id-djar u n-negozji jissaħnu jew jitkesħu. Minkejja li pajjiżna qatt baqalu biex jilħaq din il-mira sa snin oħra, bil-progress li sar fl-aħħar snin jidher li pajjiżna serħaq dawn il-miri importanti. Dan hekk kif bħalissa il-Gvern għaddej b'konsultazzjoni dwar proġetti ta' panelli fotovoltaiċi f'wiċċ il-baħar għal proġetti ta' enerġija nadifa.